Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Il-mulej reġetana ġurnata oħra sabiħa biex fija aħna nistgħu induqu l-imħabba tiegħu u wkoll nuru imħabbitna lejn l-oħrajn. Għaliex il-Alla li ma narawx kif nista' nħobbu. L-imħabba tiegħi sinċira lejn Alla tidher fl-imħabba li jiena nagħti lill-oħrajn. Ibda mill-familja, fuq il-post tax-xogħol u ma' dawk il-persuni kollha li niltaqgħu. U għalhekk bħala bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni ma' Alla jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Partikolarment dawk il-momenti li fihom aħna ma rrispettajniex lil xulxin u weġġajna lil xulxin forsi anke bi kliemna jew b'għemielna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għamel li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisulna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ma rridux li ma tkunux tafu, ħuti, fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li ma għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-mulej. Jiġifieri li aħna li nkunu għadna hawn ħajjin għal-miġna tal-mulej. Ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-mulej innifsu mal-kmand, mal-leħen tal-Arkanġlu u t-tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna hawn ninħatfu magħhom fis-sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. Hekk inkunu dejjem mal-mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin b'dan il-kliem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art, ngħidu. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għannu lill-mulej għanja ġdida. Għannu lill-mulej fl-art kollha. X'għandru fost il-ġnus is-sebt tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu, ngħidu. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għax kbir il-mulej. Ta' min ifaħru ħafna. Tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruha l-allat tal-popli, Jahwe u li jagħmel is-smewiet, ngħidu. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajifraħ ir-raba u kull ma fih. Ħajannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk, ngħidu. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-mulej għax ġej
għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Ngħidu, il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Huma l-Evanġelju. Alleluja. L-Ispirtu tal-mulej fuqi batni wassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taw f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, id-dawl mill-ġdid lill-lomja, irrott il-ħelsien lill-maħqurin, u inxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġaħala il-ktieb taħlura lill-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom, din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimleħ lewwa li kien ħireġ minn fom Ġesu u bdew jgħidu, dan mhuwiex bin Ġuseppi, iżda hu qalilhom, żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju, tabib, fejjaq lilek innifsek, dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnom għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom, tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madana kollu għand ħadd minnhom mandbat Elija, imma għand waħda armla minn Serafta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Elisew, imma għand ħadd minnhom ma ġie imfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela bil-korla, qamu ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xi tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u riedu jixtħuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej tifħir. Il-kelma tal-mulej, il-mulej jikellimna kuljum. U jekk l-ewwel parti dan il-kliem japplika tal-profeta Iżajja, japplika għal Ġesu innifsu, fejn hawnhekk Ġesu qiegħed jgħid li ma hija l-missjoni tiegħu, dik li jwassal il-ħelsien lill-imjasrin, il-bxara tajba lill-fqajrin u fuq kollox iniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. U dan kollu jagħmlu għax l-Ispirtu ta' Alla huwa fuqu. Però din il-kelma jixraq ukoll narbtuha biex insibu s-sens għax jiena dan il-Vanġelu nista' ngħid imma dak għal Ġesu. U jien x'se nagħmel? Mela alla dan li qed jgħid huwa għal Ġesu għalija ma joċ u nista' nkun imqarraq bl-ikraħ eżjes. Ma din il-kelma jeħtieġ norbtuha anke ma dak tal-bieraħ, mal-kelma tal-bieraħ. Tiftakru l-Vanġelu il-bieraħ?
Ġesu jakkuża lil Fariżej li huma jorbtu ir-reliġjoni l-fidi tagħhom jibbażawha fuq ħafna tradizzjonijiet. Imma imbagħad dak li huma jemmnu fih ma jgħixuhx, ma jwettquhx. Il-kelma ta' Alla għaliex kif jgħidilhom qalbhom hija l-bogħod minn Alla. U hawnhekk nistgħu ngħidu li għandna l-istess ħaġa. Ġesu hawnhekk lill poplu ta' Nażaret jikkritikawhom, lill poplu Iżraeli jikkundannah u jgħidlu attent għax int li tagħmel parti li tiftaħar li parti mill-poplu ta' Alla, però ftakar li l-profeta Għalija għand waħda armla minn Serafta li mhijiex magħżula, ma tagħmilx parti mill-poplu ta' Iżrael. Dik li inti tqis barranija Alla jibgħat il-profeta tiegħu għandha f'kelma waħda Alla imur iżura. U jiġibilhom fatt ieħor l-istess hemm ħafna Lebrużi f'Iżrael, imma min ġie mfejjaq? Natan tas-Sirja, bniedem pagan. U niġu għalina dal-għodu. Anke jien u int, anke jien bħala saċerdot. Jiena nista' nerfa' rasi u ngħid ma jien inqaddes kuljum. Jien nitlob kuljum, jien immur il-Knisja kuljum, jien ngħid ir-Rużarju kuljum, jien nagħmel il-penitenzi kuljum. U impoġġi dejjem flok Alla lil innifsi jien. Imma fil-verità jiena u int x'aħna. Aħna maħna xejn għajr għaddejja. Fil-Vanġelu tal-lum hawn kelma frażi sabiħa ħafna. Li ħafna drabi taqbżilna. X'ħin Ġesu jaqra din is-silta li fija hemm il-missjoni tiegħu x'ġie jwettaq, kebbeb il-ktieb u taħ lura lil min taħ lil Għaddej. Dik il-kelma edha terġa' tingħata lili u lilek li aħna għaddejja. U jekk fil-ħajja tagħna ma jirnexxielniex din il-kelma ngħixuha mal-oħrajn, qegħdin nagħmlu biss bħal dak il-Għaddej li naqbad il-kelma, gerbibta fir-romblu u poġġejta fuq xkaffa. L-azzjonijiet kollha tagħna jekk jien irrid inkejjel l-imħabba kollha tiegħi lejn Alla, irrid inkejjilha mir-relazzjoni tiegħi mal-proxmu. Ibda mid-dar tiegħek, ma' żewġek, ma' wliedek, ma' martek, ma' sħabek tax-xogħol, ma' dawk li magħhom tħabbat wiċċek kuljum. Għax ma' dawk ħafna drabi u lil dawk ħafna drabi aħna nittrattaw ħażin, ejjew inkunu sinċiri ma' nfusna, ma ninħbewx wara subajna. Ma' dawk il-persuni li ngħixu kuljum ħafna drabi nitilfu l-paċenzja. Ħafna drabi m'iniex kapaċi nissapporti difett tal-ieħor. Ħafna drabi nippuntaw subajna lejn xulxin. Ma' bniedem barrani li forsi naraħ darba f'sena, hemmhekk iva, hemmhekk forsi nikkalma u ngħinu. Il-kelma ta' Alla li tiġi għalina kuljum, tiġi għalina biex ngħixuha ta' kuljum. Ejjew nitolbu l-Mulej biex jagħtina hekk dan l-ispirtu ta' għaddejja li jwaslu is-sena tal-grazzja tal-Mulej lill-oħrajn, is-sena
tal-imħabba lill-oħrajn, din li tfisser is-sena tal-grazzja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti eżies, inresqu it-talbit tagħna lill-Alla il-Missier li qiegħed isejħilna biex nuruk imħabbitna lejh u lejn ħutna. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, għatija l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex hija li lilha ħtart biex tkun il-qaddejja tal-bniedem twassal kelmtek lil kull bniedem. Nitolbu. Mulej lilna wkoll li tajtna l-Ispirtu Qaddis tiegħek qiegħed tibatna biex inwasslu il-ħelsien lill-imjasrin u ngħinu lill-fqajrin. Għatina qalb kbira u ġeneruża li nkunu kapaċi narawk f'dawn ħutna. Nitolbu. Nitolbu għal-gvernijiet sabiex jaħdmu ħalli s-saltan fost id-dinja il-paċi. Partikolarment nitolbu għal-poplu tal-Afganistan, għall-insara li huma tant perseguitati f'dan il-pajjiż. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, il-qaddejja tal-mulej u il-qaddejja tal-umanità, tkompli tbierek il-familji tagħna, ħatikber l-imħabba, il-maħfra u l-virtujiet kollha f'kull familja. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna, għal dawk li matul din il-ġurnata sejjer xi intervent fuqhom fl-isptarijiet tagħna. Għatihom l-għajnuna, il-kuraġġ, id-den lit-tobba, l-imħabba, lin-nurses u l-persuni kollha li jduru bil-morda tagħna anke fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbit tagħna u għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex qalbna ma tkunx il-bogħod minnek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej,
mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien tal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin tiegħek aħna inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek qaddis. Mulej Alla tal-eżerċ ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex verament tiġi fostna is-saltna ta' Alla. Saltna li fija aħna nkunu kapaċi naqdu lil xulxin, naħfru lil xulxin, nipprovdu lejxien lil xulxin. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jentrit fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbu biex bdejn l-ikla ta' imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Siedna. Jew hekk ngħidu dawn it-tliet avamarijiet l-Omna Marija u npoġġu taħt il-mant il-ħarsa tagħha ta' il-familji kollha tagħna. Fl-istess ħin ma ninsewx il-missjonarji Maltin u Għawċin li qegħdin imxerdin mad-dinja kollha biex iwasslu il-bxara tajba lil-fqajrin. Fl-istess ukoll niftakru fl-eżies emigranti tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.